Il-Prim Ministru Robert Abela approva jnessi l-fatt li kien propju l-gvern tiegħu li poġġa lil pajjiżna fuq il-lista l-griża u li kien ukoll fi żmienu meta pajjiżna għadda minn protesti kbar fosthom kontra l-isfreġġju ambjentali, kontra l-introduzzjoni tal-abort u kontra l-mod arroganti li bih mexa fil-każ ta' Jean Paul Sofija. Iżda quddiem dawn ir-realtajiet Robert Abela approva jfarfar kollox fuq l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u uża l-intervista li kellu ma' Xavier Balzan sabiex jipprova jaħsel idejh, saħansitra anke mill-grey listing, fatt illi seħħ taħt it-tmexxija tiegħu f'Ġunju tal-2021. Iwrid sitwazzjoni fejn propju għaw barra kien ikollok protesti bil-borometir. Kien ikollok sitwazzjoni fejn f'kabinet bil-lejl kellna naħarbu, kellek sitwazzjoni f'xifer il-grey listing. Fil-programm Extra Robert Abela stqar li bħalissa pajjiżna m'għandux kriżijiet interni u njora għal kollox il-kriżi tal-għoli tal-ħajja li qed toħnoq lill-familji. Il-pajjiż għaddej minn tranquillità, jiġifieri għajr għal piżijiet u l-pressjonijiet internazzjonali, dak li m'għandniex kontroll fuqhom, jiġifieri x'qed jiġri f'Gaza, x'qed jiġri fl-Ukrajna, il-pajjiż m'għandux kriżijiet interni. Dan juri li Abela nesa wkoll il-fatt li bħalissa pajjiżna jinsab għaddej minn kriżi fis-settur tas-saħħa, kriżi fit-toroq kaġun ta' traffiku u l-kriżi ta' żvilupp bla pjan b'mod li kulħadd qed iħossu f'gatt. Prim Ministru li nesa wkoll li bħalissa l-familji Maltin u Għawċin qed ikomplu jħossu l-impatt tal-għoli tal-ħajja fejn bosta familji anzjani u ħaddiema mhumiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Intant dwar it-tkeċċija ta' Ron Farrugia mill-Ministru tat-Toroq, Robert Abela qal li din saret fl-interess nazzjonali minħabba li rata ta' implementazzjoni tal-proġetti ma kienx waħda kif mixtieqa. Turija ċara ta' kemm Abela ma kienx sodisfatt bil-ħidma ta' Farrugia f'dan is-settur, għalkemm kien l-uniku Ministru li laqata. Dan meta kien hemm oħrajn li fallew, iżda Abela xorta żammhom bħala Ministri. Kien hemm żewġ elementi li wasluni għal ċaqliqa. L-ewwel qed jibqa' dak tal-interess nazzjonali u dak huwa il-mottiv li għandu jixpruna kull bidla fil-kabinet meta ssir mill-gvern. It-tieni wieħed huwa t-tisħiħ tar-rata ta' implementazzjoni tal-manifest elettorali. U waqt li kien qed jitkellem dwar dan is-settur, il-Prim Ministru implika li l-kawża tal-ammont kbir tat-traffiku fit-toroq Maltin m'għadhomx il-festi. Immissa saru l-inċidenti. Ir-raġuni tkun l-inċidenti ta' traffiku. U l-mod kif l-awtoritajiet tagħna jirreaġixxu għall-inċidenti ta' traffiku. Fl-istess intervista Abela spiċċa jgħid li hemm bżonn bidla fis-settur tal-ippjanar. Dan wara li l-gvern tiegħu ħalla diżastru sħiħ f'dan il-qasam partikolari. Bidla importanti li għandna bżonn f'dan is-settur. Dwar id-deċiżjoni li Rożien Kutajer terġa' tiddaħħal fil-Partit Laburista, Robert Abela qal li kull każ huwa differenti u kull persuna għandha tħallas b'modi differenti għal dak li tkun wettqet. Babela qed jibqa' jippersisti li Kutajer ħalset għal dak li għamlet. Nemmen li l-lezzjonijiet tagħha minn dak l-episodju ħadithom sew wurriet ukoll l-imġiba matura tagħha tul medda ta' żmien illi għadda minn dakinhar sallum il-ġurnata. Interessanti l-fatt li matul din l-intervista li damet madwar sija Abela nfex kemm il-darba f'attakk partiġjan fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. U meta kien mistoqsi dwar il-ħatra ta' President ġdid, il-Prim Ministru qal biss il-persuna li se tieħu post George Vella għandha tkun persuna progressiva.